jena bdejt f'dan ix-xogħol minn meta ħriġt mill-iskola, 15-16-il sena. Il-passjoni tax-xogħol toġobni, għax aħna trabbajna ġo fih għal joġobni dan ix-xogħol. Xogħol jagħtik sodisfazzjon, għax it-tara titla' meta tħawilha sakemm tikber taqta' huwa sodisfazzjon. U jekk ma tiġix hawn passjoni tista' tmur lejn id-dar u torġa torqod. Fix-xitwa nibdew jisu għal 5:30 jew naqra wara skont it-temp. U fis-sajf nibdew iktar kmieni, għax il-ġurnata tippermetti iktar. Il-ġimgħa nqas huwa jisu fit-tnejn, it-tnejn naqta' watlieta, nipprepara watlieta u l-ġimgħa s-sibt u biex imorru nbigħ fil-farmers market. Mija għandi t-tifel, illum għandu ħajal 20 sena. L-antik jgħidu l-kelma bidu hija bidu. Waħna l-istess tibda kull xi ħaġa kuljum biex inti dejjem ikellek x'taqta. Jekk għamil din noqtajthom għamil ċen, tiġi l-għada ma ssib xejn. Sagrifiċċji mhux tiegħi tal-bdiewa għandu fuq imma huma kbar ħafna. Li titqum bil-fors, marit jew m'intix titqum, ħadd moħir il-bliss jak. X'titfa' ġol-art huma sagrifiċċju ieħor dawk, x'ħadd daħħal ma tafx, intix ħataqta. Hemm ħafna elementi kontrin aħna. Waħda mir-raġunijiet li mmorru biha aħna huwa sodisfazzjon kbir għax li qtaq tal-prodott ippakkjajtu ħattut bih dirett lin-nies, dak huwa sodisfazzjon. Dan is-servizz li qed joffri l-bank bħalissa huwa tajjeb ħafna għalina għax flok li noqogħdu mmorru ħall-qormi mmorru dirett fil-branċ. Bniedma li tkun li taf li jiena naf lilha, naħseb nistgħu nikkomunikaw aħjar fuq dil-biċċa tax-xogħol. Għal bżonnijiet li għandna, fejn ikun hemm problemi nista' nikkuntattjaw il xulxin. Il-ħin huwa prezzjuż għalina u dan is-servizz huwa iktar faċli għalina.